kif inbniet il-Belvalletta, il-kavalliri mill-ewwel bdew jaħsbu għall-bżonnijiet bażiċi bħalma u l-ilma. Skont ir-regolamenti ta' dak iż-żmien, kulħadd ried li jkollu bir fid-dar jew palazz tiegħu. Iżda dan ma kienx biżejjed. Minħabba f'hekk inbena l-akwedott li fl-aħħar ġab l-ilma fil-Belvalletta. L-ewwel funtana li nistgħu nsemmu hija dik li nsibu hekk kif tidħol il-belt. Fuq wara tal-Parlament il-ġdid, taħt id-delta swar tat-Torri Kavallir San Ġagbu, hemm funtana li kienet ġiet mibnija mill-ġdid minħabba li l-oriġinal ġarbet diversi ħsarat. Din twaqfet fl-1614, meta kien qed isir il-proġett tal-Akwedott ta' Winjakur. Minħabba f'hekk naraw l-arma ta' dan il-Grammastru iżżejjen il-parti ċentrali tal-istess funtana. Fuqa hemm motto miktub bil-Latin li jgħid Omnibus Idem, li tfisser li kulħadd huwa l-istess. Naturalment, matul il-perjodu li l-kavalliri tal-Ordni ta' San Ġwan damu f'Malta, bnew aktar funtani. Pala parti miċ-ċelebrazzjonijiet biex ifakkru l-wasla tal-ilma fil-Belvalletta, kien hemm funtana f'Misraħ San George, quddiem il-palazz tal-Grammastru. Kien hemm ukoll funtana oħra mdaqsa fix-xatt tal-Belvalletta. Fil-waqt li dik li kien hemm f'Misraħ San George illum tinstab fil-ġnien San Filippu, il-Furjana, it-tieni waħda ġiet żarmata. L-istatwa ta' Nettunu tinsab fil-bitħa l-kbira tal-palazz preżidenzjali, fil-waqt li l-ħawt il-kbir jinsab fil-ġnien tal-Argotti il-Furjana. Faċċata tal-palazz tal-President f'kull tarf tal-kantunieri hemm funtana. Dawn iż-żewġ funtani saru fi żmien il-Grammastru Derwan, li kien il-Grammastru ta' qabel tal-aħħar. Hawnhekk naraw ukoll kif inbidel l-istil artistiku minn meta tpoġġiet l-ewwel funtana fil-Belvalletta. Dawn il-funtani għandhom kolonni fuq kull naħa, u fuq il-ħawt tal-ilma hemm ras li minna joħroġ l-ilma. Parti mid-dekorazzjoni wkoll hija lajkla bi ġwienaħ miftuħa. Għalkemm lajkla tista' titqies bħala sempliċiment dekorazzjoni, fil-verità hija wkoll simbolu ta' awtorità u poter. Dawn iż-żewġ funtani jagħtu wkoll bilanċ estetiku tal-misraħ kollu kemm hu. Lillum mhux faċli li wieħed ikun jista' japprezzah f'dan iż-żmien. Fis-seklu 19, fi żmien il-perjodu Ingliż, kien hemm aktar funtani li ġew miżjuda fil-Belvalletta. Tnejn minnhom tpoġġew fil-beraħ u għadhom weqfin sal-ġurnata tal-lum għalkemm ma jaħdmux. Dawn jinsabu mal-kantunieri tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Fil-verità dawn iż-żewġ funtani huma interessanti. Għalkemm għandhom ħafna xebħ, fl-istess ħin huma differenti minn xulxin. Dik li hemm fil-kantuniera matriq ir-Repubblika għandha l-jun impoġġi fuq pedestal. Il-funtana l-oħra li qiegħda mal-kantuniera ta' triq il-Merkanti għandha unikornu. It-tnejn li huma għandhom vaska żgħira quddiem il-pedestal. U barra minn hekk hemm bħal pavaljun fuq wara. Dawn il-funtani juru dawn l-annimali minħabba li huma marbuta mar-Renjunit. Ix-xogħol ta' skultura sar mill-iskultur Malti Mariano Gerada. Madwar il-Belvalletta hemm funtani oħra, iżda dawn jinsabu f'proprjetà privata. Biss is-sabieħ tal-funtani huwa li jkun hemm xi ħaġa ħajja. U għalhekk dak l-ilma li hemm quddiem il-palazz tal-President bħala funtana moderna hija ferm adattata biex tagħti ħajja lil dan il-misraħ.